ħadd m'għandu dritt jiskappa l-konsegwenzi tal-emil tiegħu. Kliem l-Arċisqof Charles J. Cicluna fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta, hekk kif il-ħadd filgħaxija ġiet iċċelebrata l-festa liturġika ta' Kristu Re. Ħafna drabi ninsew is-sens veru tal-ġustizzja, mibnija fuq il-verità, fuq is-saltna tad-dritt, fejn kulħadd jieħu li ħaqqu u ħadd m'għandu dritt jiskappa il-konsegwenzi tal-emil tiegħu. Fid-diskors tiegħu l-Arċisqof tkellem fuq il-Kalvarju li għadda minnu Ġesu Kristu. Aħna ħafna drabi nistaqsu lilna nfusna. Jekk Alla hu veru Alla tal-imħabba, kif jista' jippermetti tant niket u inġustizzja? F'dan kollu huwa saħaq li s-serħan tagħna jrid ikun fil-ħnina ta' Ġesu Kristu. Fil-waqt li s-soltu għal din iċ-ċelebrazzjoni jkun hemm mixja ta' fidi lejn il-Konkatedral, din is-sena ċ-ċelebrazzjonijiet bdew mill-ewwel fil-Konkatedral ta' San Ġwan minħabba li l-mixja ta' fidi kellha titħassar ħabba l-maltemp. Iċ-ċelebrazzjoni ta' Kristu Re bdiet bit-talba tar-Rużarju quddiem Ġesu espost. Hemm ingħatat il-barka sagramentali fejn wara tkantat it-talba tal-għasar. Waqt l-għasar l-Arċisqof għamel ir-riflessjoni tiegħu f'din il-festa importanti għall-insara. Preżenti kien hemm fost l-oħrajn il-President tar-Repubblika George Vella, l-Speaker tal-Kamra Anġlu Farrugia, kif ukoll l-ex Prim Ministru Lawrence Gonzi.